Fl-isfond ta' diskussjoni dwar ir-rata ta' twelid f'Malta u l-ħtieġa ta' aktar għajnuna l-familji bit-tfal u dawk li qed jaħsbu li jkollhom it-tfal, il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ħabbar li l-Gvern se jnaqqas il-pis tat-taxxi għall-familji bit-tfal b'mod mill-aktar qawwi. Ħabbar li s-sena d-dieħla il-pis tat-taxxa l-68,000 ġenitur se jonqos għal 160 miljun euro. Innota li waqt li bit-tax cut għal din is-sena ras għal ras, il-miżura ħallit fil-bwiet madwar 500 euro. Bil-miżura ta' issa, il-Gvern se jħalli medja ta' 2,400 euro f'kull but tal-ġenituri. Spjega li dan li frankar fit-taxxa se jsir fuq medda ta' 3 snin. Jiġifieri li t-taxxa li se titħallas se tonqos sena wara sena għat 3 snin li ġejjin. Żied jgħid li familji bit-tfal li jħallsu t-taxxa se jibbenefikaw sakemm l-aħħar wild ikollu 18-il sena jew 23 sena meta jkun għadu jistudja. Spjega li bil-bidla fil-komputazzjoni miż-żewġin b'wild wieħed fejn ikun hemm wieħed biss mill-konjugi li jkun jaħdem jew id-dħul tal-parti l-oħra jkun żgħir. Grazzi għat-tibdil fil-faxex tat-taxxa, il-massimu ta' frankar fit-taxxa għal dawn il-familji b'wild wieħed se jkun ta' 725 euro sena d-dieħla, 1,450 euro fl-2027 u 2,175 euro għal-2028. Għalli madwar 2,400 familja se jgawdu minn din il-komputazzjoni b'medja ta' frankar mit-taxxa ta' 1,575 euro fl-aħħar 3 snin. Żied li fuq medda ta' 23 sena b'dan it-tnaqqis fit-taxxa, familja b'wild wieħed se jaraw il-pis tat-taxxa jonqos b'massimu ta' 65,000 euro. Il-Ministru Caruana ħabar ukoll bidla fil-komputazzjoni ta' ġenitur b'wild wieħed illi tapplika f'każijiet fejn iż-żewġ ġenituri jkunu jaħdmu u jkollhom wild wieħed. Ħabbar li bil-bidla f'din il-komputazzjoni, il-massimu ta' frankar fit-taxxa l kull ġenitur b'wild wieħed se tkun ta' 570 euro fl-2026, 1,150 euro fl-2027 u 1,800 euro fl-2028. Il-Ministru Caruana qal li dan ifisser li fi żmien 3 snin ġenituri bidħul ta' 28,000 euro kull wieħed se jiffrankaw bejniethom ma' 3,600 euro f'taxxa. Il-Ministru Caruana qal li b'din il-bidla madwar 23,750 ġenitur se jiffrankaw medja ta' 1,400 euro fl-aħħar tat-tielet sena l kull ġenitur. Żied li fuq medda ta' 23 sena, familja b'wild wieħed se jonqsilhom il-pis tat-taxxa b'massimu ta' ftit anqas minn 113,000 euro. Il-Ministru għall-Finanzi ħabbar ukoll tibdil fir-rati għal ġenituri li għandhom żewġ ulied jew aktar. Ħabbar illi fuq medda ta' 3 snin l-ammont li wieħed ma jħallas taxxa fuq se jiżdied bi 22,000 euro. Dan ifisser li bit-tibdil fil-faxix tat-taxxa dawn il-familji b'żewġ ulied jew aktar se jiffrankaw 2,025 euro fl-2026, 4,050 euro fl-2027 u 6,000 euro fl-2028. Spjega li bil-bidla ta' din il-komputazzjoni madwar 5,000 familja se jiffrankaw ma' 3,500 euro mill-kont tat-taxxa tagħhom fl-aħħar tat-tielet sena. Dawn il-familji b'aktar minn wild wieħed se jkun tnaqsilhom il-pis tat-taxxa b'aktar minn 150,000 euro. Fid-diskors tal-budget, il-Ministru Caruana ħabbar bidla oħra fil-komputazzjoni ta' ġenituri b'żewġ ulied jew aktar li jkunu jaħdmu. Qal li b'kollox ma' 29,300 ġenitur se jibbenefikaw minn din il-komputazzjoni. Ħabbar li fi żmien 3 snin dawk il-ġenituri li jaqilgħu 30,000 euro kull wieħed u għandhom żewġ titfal jew aktar mhux se jħallsu ċentiżmu wieħed f'taxxa fuq id-dħul. Żied li minħabba tibdil fil-faxex tat-taxxa, il-massimu ta' frankar fit-taxxa l kull ġenitur b'wild wieħed se jkun ta' 1,625 euro fl-2026, 3,250 euro fl-2027 u 5,000 euro fl-2028. Żied li l-frankar mit-taxxa fl-aħħar ta' tielet sena l kull ġenitur mistenni jkun ta' 3,500 euro. Il-Ministru Caruana qal indirettament li bit-tnaqqis fil-pis tat-taxxa se jkun qed iħallsulhom il-parti l-kbira tas-self tagħhom fuq id-dar.